risposta ser jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Għaduna għabel jisselmilkom u jatikom merħba għal 75 episodju mis-sensiela botta u risposta. Din is-sensiela l-lum laħqet ragward importanti ħafna. Għabel xej miegħi bħalissa għandi l-Joseph Magri. Joseph, nsellimlek? Nsellimlek Antonella u nsellim l-ħabib tagħna Leonard. Mela, kif diġà introduċina Joseph illum qegħdin fil-waqfa internazzjonali u bħal ma nħobbu nagħmlu f'dan il-perjodu ta' waqfa internazzjonali wkoll nħobbu nagħmlu dik l-intervista li xi ex-player internazzjonali Malti u illejla għandna l-unur li magħna jkollna l-ex-player ta' Valletta, St. George's, Kirkop United u tat-tim nazzjonali Malti Leonard Farrugia. Leonard, insellimlek l-ewwel nett. Nsellimlek u nirringrazzjak tal-stedina li tajtni. Mela, infakarkom ukoll illejla il-programm jgħid live għal daqstant kull min jixtieq. Insaqsi xi domanda lil Leonard jew għandu xi tifkira minn ta' żmien li Farrugia kienu ukoll fl-azzjoni maġġorment bil-flok ta' Valletta jew bit-flok tat-tim nazzjonali Malti, tistgħu tagħmlu dan billi ħallu l-kummenti tagħkom fil-sezzjoni li għandna marbuta ma' din ix-xandira u aħna naqrawhomkom ikun naqrawhom il-Leonard biex ikun jista' jagħti ir-reazzjoni tiegħu. Iktar tard ukoll għandhom jingħaqdu magħna għal dina l-intervista sew mar Xkembri kif ukoll fit-tieni parti tal-programm jingħaqad magħna Kajfarnis ukoll biex nkunu nistgħu nkomplu ukoll mal-mistieden tagħna. Biss qabel ma nibdew għandna skeda illi ippreparajna biex nsibu nafu wkoll ftit minnu Leonard Farrugia qabel ma ukoll nibdew nitkellmu naqra miegħu fuq il-karriera prestiġjuża illi il-mistieden tal-lejla kellna. Għaldaqstant nisimgħu din iskeda u mbagħad nkunu nistgħu nibdew l-intervista. Leonard Farrugia, data ta' twelid 25 ta' Novembru 1956. Pożizzjoni attakkant. Il-karriera ta' Farrugia bdiet ma' Kirkop United fejn iddebutta f'nofs is-snin 70. Fl-istaġun 1975-76 u ġie misluf lil St. George's fejn fit-28 ta' Diċembru 1975 u ddebutta fil-kampjonat tal-ewwel diviżjoni fid-draw ta' xejn b'xejn kontra l-ġirien Sengli Athletics. Farrugia kien strumentali biex it-tim Barmleys żamm postu fl-ogħla diviżjoni fit-tmiem dak l-istaġun grazzi għall-4 gols skurja fi 11 logħba li lagħab dak il-kampjonat. Tant li fis-sajf tal-1976 l-4 timijiet ewlenin f'Malta, Floriana, Sliema Wanderers, Hibernians u Valletta uraw interess fis-servizzi tiegħu. Eventwalment Farrugia iffirma mat-tim tal-Kapitali fejn baqa' jilgħab għall-komplement tal-karriera tiegħu sakemm irtira fl-istaġun 1987-88. Ma' Valletta, Leonard Farrugia ddebutta fit-draw ta' 2-2 miksub kontra Sliema Wanderers fis-16 ta' Ottubru 1976 u lagħab 159 logħba u skurja 90 gowl bil-flok tal-Lily Whites. Fost l-unuri li rebaħ Leonard Farrugia mat-tim ta' Valletta insibu 3 kampjonati fl-istaġuni 1977-78, 1979-80 u 1983-84. Darbtejn l-FA Trophy fl-istaġuni 1976-77 u 1977-78, darba is-Sons of Malta Cup fl-1978-79, darba it-Tazza Indipendenza u darba it-Tazza Testaferrata bis-żewġ numri jintrebħu fl-istaġun 1979-80
darba il-Euro Cup fl-istaġun 1983-84 u darba il-Footballer of the Year fl-istaġun 1984-85. F'dak l-istess staġun u rebaħ it-titlu tal-aqwa skorer tal-Kampjonat Malti għat-tielet darba fil-karriera tiegħu wara li preċedentement kien rebħu fl-1977-78 u fl-1970-80 titlu tal-1980 jinqasam ma' Leli Fabri ta' Sliema Wanderers u sieħbu Leli Cristiano ta' Valletta. Lennart Farrugia lab 18 logħba mat-tim nazzjonali Malti fejn skurja 2 gols. Wieħed kontra l-Portugal u ieħor kontra l-Iżvezja fl-1985. Farrugia ddebutta bil-flok tat-tim nazzjonali ta' pajjiżna fir-rebħa ta' 1-0 kontra t-Tunezija fl-Istadium tal-Gżira l-4 ta' Marzu 1978. Ta' min isemmi wkoll l-imperja ta' Farrugia pratikament intemmet wara daħla kera iswa prominent id-difensur ta' Italja u Juventus Antonio Cabrini waqt il-logħba Italja-Malta nhar l-24 ta' Jannar 1987. Dakinhar l-Azzurri kienu rebħu l-logħba li ntlabet ġo Bergamo bl-iskor ta' 5-0. Lennart, hemmhekk rajna skeda dettaljata tal-karriera tiegħek. Biss nibdew naqra billi mmorru ftit lura t-tfulija tiegħek. U l-ewwel domanda xtaqt insaqsik hija kif ġiet in-namra għall-logħba tal-ballun. Ħanajdlek jiena l-papa tiegħi Clement u l-mami tiegħi Carmela sewwa l-ġenituri huma proprju min-naħa tal-Kottonera, ġifieri papa mill-Bolmla u l-mami kienet mill-Birgu. U wara l-gwerra taf inti kien ħafna telqu refuġjati u ma rjoqgħdu ħal-Kirkop. Jiena twilit ħal-Kirkop u għalhekk bdejt nilagħab ma' ħal-Kirkop. Però ħal-Kirkop huwa sinonimu ġifieri ma' missieri għax fetaħ il-gażin tal-futbol. Fimt? Ġifieri konna sebaħwa fil-fatt missieri huwa l-fundatur jekk tara tmur ħal-Kirkop u jagħti msemmi għalih ġifieri huwa il-fundatur bil-forsi ġifieri il-futbol jerġgħu fija. Huwa konna sittaħwa, 4 subin u 2 bniet, konna nilagħbu dejjem, però hija l-kbir u mbagħad weġġa naqra kellu xi 17 u fil-fatt għadu l-President ħija Ġowi. Kulħadd jafu ġifieri ġuvni u baqa ġifieri jagħti semu għadu sallum għandhom 70 sena jew segretarju, x'imbagħad beda segretarju, u dal-aħħar kien president. Ġifieri jiena kont iżgħir, ġifieri bil-fors ħan nilagħab il-futbol ukoll. Kelli hija wkoll ieħor Carmenu u Michael ukoll. Carmenu kien lab naqra bħali wkoll kien kellab maż-Żurri wara ħal-Kirkop, u ħija ieħor kien qata mill-ewwel ta' 18-19 iż-żewġ insomma mal-mara u ma komplix jilgħab. Ġifieri hija bil-fors twillidna ġol futbol. Allura jiena kont iżgħir ukoll. Allura żgħir dejjem jieħu iżjed mill-istatistiki li tara, iż-żgħir ikun daqsxejn iżjed jitgħallem iżjed għax jara l-ħadd ieħor qed jilgħab kienu ħuti kollha. U minn hemm ġifieri kienet bdejt nilgħab ta' 13, 14 għax qabel kien hawn under 16 u under 15 u ta' 14 and a half 15 labt mal-minors mill-ewwel. U x'waslek biex tibda tilgħab bħala attakkant? Ifhimlaw, dak huwa joħroġ mill-profil tiegħek waħdu, ġifieri mhux għax da. Konna nilagħbu, ifhimlaw jiena kont daqsxejn qasir u żgħir, allura iżjed ħan nilgħab iżjed attacker kont fast, allura pa speċi min kien qed hemm, speċjalment imbagħad ġie coach mis-CGV Gianni De Battista, kien ġurnalista wkoll, forsi taf bih ukoll, fimt, u ġie u mill-ewwel ittipjani pa speċi. Fil-fatt mbagħad wara wkoll iżżewweġt il-mara tiegħi Mehedi li kienet oħtu ta' speċi kien relazzjoni għalina għandi oħti ta' speċi u dak kien ġifieri l-għan. U allura kien hemm ġifieri min kelli konti fortunat li kelli min il-Lidjani wkoll ġifieri anke bħala coaches kien hemm coaches oħrajn balissa ma nistax niftakarhom ma dejjem kelli coaches tajbin u pa speċi dejjem resquni għax anke jiena ħija l-ieħor u anke kien hemm players oħrajn bħal Chris Vella
li minn hemm konna morna nilagħbu u Raymond Mifsud speċjalment ukoll fi-żmien tiegħi li konna miners tajbin dak iż-żmien ħadna l-lig jiġifieri u dik kienet il-dati. Allura waħdu joħroġ il-tifel tinduna jekk ikunx ħajtakker jew nofsi grandi jew hekk kont fast bħalmu Michael Mifsud għax jiena nafu żgħir għax tallimtu kowċajtu wkoll. Dak il-raġuni li kont attacker. Mela, l-ewwel qed insellmu l-Mark Xkembri li madu kemm ingħaqad magħna għandna wkoll dik l-ewwel messaġġi għalik Anthony Abela qed jgħidilna Leonard il-King tal-Belt Valletta sa fuq il-kapitlu Valletta għandna ħafna xi ngħidu matul dan il-programm. Mark, kolla sew? All right, xifna dawl. Mela. Xaħni nota li ma kellix dawl bizzejet. Lejla tajba l-kolħat. Musellem lek. Lilek ukoll Mark. Tajjeb ħafna, mela. Immorru għad-domanda li nismat, sidejk. It-tini domanda. X'tiftakar mid-debut tiegħek fl-ola diviżjoni ma' Bormla? Ħanajlek kif tiġa spjegajt il-papa tiegħu minn Bormla allura ta' 17-16 qatt ma rid nitlaq mill-ewwel kont qasir vera żgħir mhix b'saħħti biżżejjed allura ħallini fit-third division. X'inhi baġġit l-okkażjoni jirvintit kelli 18 kont iżjed matur u hekk. Niftakar ħafna dak kien stepping stone ħafna. U sallum għad nfaħħar li għalija Bormla kienu wittulu triq. Niftakar meta mort bdejt nitrenja taħt l-iskola ground żgħirek laqgħuni, speċjalment il-coach del Ċeppo naħseb li ridni u fimt. Laqani ħafna kien jippuxjana ħafna u niftakar bħala plejer ukoll kien hemm Delija. Kien ħafna kien għadu spiċċa minn mal-ħibs u mar ma' Bormla kien ex-Bormlis ġifieri u bin Bormla u xirrani mill-ewwel hekk beda jgħidina ħafna tip bħal-mittit kbir tagħti l-żgħir. U vera ġifieri kelli bond kbir kien hemm players tajbin bħal Ċawla, l-aħwa skuljhom palissa. Kienna grupp tajjeb, kien ġifieri għalkemm kienu kważi qegħdin fl-aħħar diviżjoni fl-aħħar tal-ewwel diviżjoni jew fl-aħħar postijiet, però kien hemm tajjeb u salvajna fil-fatt jien kont mort xi sitt logħbiet, seba' logħbiet kont skurjajt terma u ġifieri kien impatt tajjeb ħafna, ħodetni u pjaċir nitrenja bdejt nitgħallem ukoll għax Peppi kien bravu ħafna jaf li dan kien vera coach li titkellem miegħu ġifieri ambjentajt ruħha ħafna. Interessanti wkoll, ħanħu naqas punt mill-domanda li għadna kemm saqsejni. Dak iż-żmien kien iż-żmien fejn saħansitra tliet timijiet tal-Kottonera, St. George's, Victoria Stars u St. Clair Athletics. Tlieta fl-ewwel diviżjoni. Hija veru. Kemm kienet tinħabb ir-rivalità li anke jista' ikunu swatin fil-Kottonera, fil-fatt debuttajt b'derba. Mela, tajjeb. Fakkartni mill-ewwel għax l-ewwel logħba li kont ħanilha kontra l-Isla. Kontra l-Isla. U mort u daħħalni fit-tina ħafna fid-dikotadni ġej, ma speċi l-ambjent u hekk. Però kienet ħafna stress, tiskanta fil-fatt nies wara l-logħba konna tlifna minn għalija u xejn. U ġew anke l-klabb hekk taf inti jagħmlu wisu ma' għandna taf kif mhux biex jisawtu hekk. Imma kien hemm dak speċi kienet taħraq ħafna. U veri kien hemm ċertu pika naħseb. ċertu pika kbira, besti minna ħatem u dem kienu ifhem l-timijiet li proġġew għax jiena mbagħad mal-Birgu labtu ukoll meta kont mal-Belt u tlift magħhom ukoll ġejna fortri darba. Jiġifieri kien hemm dak iż-żmien naħseb mhux għax illum mhux dan ma kienu kif qed tgħidu intom kien hemm tliet timijiet li kienu parti minn Malta li qegħdin fil-Premier Division. Dak iż-żmien kien l-ewwel diviżjoni. Domanda wkoll interessanti anki fuq nota personali jiena mill-Isla allura taf inti dak iż-żmien dak mill-Isla allura interessanti niskopri ftit dak iż-żmien il-Kottonera kienet qed tgħix dik il-futbol. Waħda mill-hi kienu Premier iżammew il-plejers u produċew plejers tajbin. ħafna produċew ħafna tajbin anke marru ma' timijiet oħrajn u jew baqgħu hemm jiġifieri għalhekk kienu fil-Premier għax kellhom ħafna plejers babilta kbira wkoll.
Ifimni, sallum il-ġurnata ġifiri nejt għalija u kol għat t-teżis dik ċertu pika bejt timiet tal-kottoniera u jekk qed tinnota issa għandek is-sengli li jistaqdim fl-ewwel diviżjoni qed tiġġieldu biex jitilgħu fl-ogħla. Il-Birgu Sewa. tieni u Bormla qegħdin it-tielet. Ġifieri bażikament jiesa daret il-folja, però darba kontra jitloba Birgu u Bormla, ġifieri il-pika bejn nies speċjalment bejn il-partitari għadha Enormi, għadem. Il-kwalità tal-kanita tal-lum volli. Mort fil-regatta ħad tkun taf. eżatt. Eżatt. Ma fil-regatta isna nafu kemm bija rivalità. Il-futbol naħseb. Mux xorta d-dem qatt ma sar sem minnu Bormlejs fil-regatta ħepa Bormlejs fil-futbol. Eżattament. Minnu ġirbi fil-futbol ħepa ġirbi fil-regatta u kwalunkwe sport. Għafoni għal-familji jumma mħaltin hemmhekk ta' ġifieri. 100%. Mela, Joseph, ma domanda li miss? Mela l-ewwel net nerġa' ngħid il-ħabib tagħna Lennart li laqa l-istedina u naħseb ovvjament it-tfal in-nies idħal Kirkop naħseb għandhom ringrazzjament il-papa tiegħek li wittilhom naħseb it-triq għall-klabb tal-futbol. Jiena minn kif qed jitkellem Lennart l-unika ħaġa li kien joqsu jitfila bil-ballun f'saqajh. Naħseb il-ballun dejjem l-ikbar ħabib tiegħu. Mela jiena ġielis għalkemm unur kbirlet l-mija kiet l-ewwel darba u ċimbwiġ dejjem nismawhom jgħidu Nardu Farrugia tal-Bed, Lennart Farrugia l-iskorer u hekk. Jiġifieri dejjem ismek baqa' jisma' b'mod pożittiv fil-futbol u dejjem lab ċertu lejaltà. U bekk isek mill-bidu bdejtu li ħad tkun plejer ta' serje ta' plejer ta' kalibru u kellek ukoll ħafna timijiet li kienu interessati jiffirmaw timijiet kbar. Però id-domanda hija għalfejn għażilt lill-Valletta? Mela, ħaniġu hekk sewa kif tajt inti kien hemm timijiet li jibgħatu itri għal Kirkop biex nafis li anke missieri kien fil-kumitat li konna nkunu nafu mbagħad, però li huwa li jiena missieri kellu bħal business il-belt. U jiena ta' Tevelżaj kont imur ngħinu. Right, kolħat jafka, aħna naħseb kolħat sinonimi, aħna kena banka tal-lotto ġiviri, lotto office, u kienet il-bel, u kont imur najnu. Ġiviri, bil-fors kważi, u anka ġiviri konna u dak iż-żmien konna nikdbu bil-karti u bil-karta ta' Saħħara, u xinjal u fissija rridu morru naraw il-ground. Naraw missija sal-erba, morru, u nerġu niġu niftku l-banka, ġiviri kont imur nejnu fil-ħodu u immur biex imur il-ground kont, ta' 8 snin, 9 snin, 10 snin, 10 sena. U trabbejtem anka bħala nies kienu jafuni u hekk mur jgħidilhom kont nilgħab il-futbol magħhom għax ma kellix mhux biħsieb. Imma impess li kont inkun il-belt u tisma' supporters u kont ġiġa ġifieri kelli dak ġejn daq id-dem u titu ma triġ ma ngħidlek law bil-fors ġifieri dan allura kien hemm kontakt, kien hemm dawk tas-soppardi tad-deb kien fil-kumitat, kien il-President. Nirringrazzjahom ħafna u kien jiffollow janem dik il-16-17 għalli aħna rridu niġu għalik. Mbagħad mort ma' Bormla pa' speċi, mbagħad ma' speċi zjedda xin niraw il-potenzjal biex niftaħ il-potenzjal ta' dawk is-klobet minn klobet bil-fors. Dak kien il-kaġun jiġifieri, dak kien il-kaġun li jiena mort mal-belt. Però dejjem kelli anke maħabba li kont nara ħafna supporters anke tmur tarhom jaffaxxinaw għax kont inkun ġol belt. Jekk ma jimpurtax insaqsik, jiena mir-Rabat invot fir-Rabat, però kif jaf Antonello wara r-Rabat jien għandi soft spot berliet tim tal-belt. Ir-Rabat belti. Mir-Rabat ġifieri hemm rabta bejn ir-Rabat u l-belt ġifieri. Anke ċertu plejers kienu kollha jmorru mal-belt. Eżatt, ġifieri il-belt fil-passat għenu ikun hemm ir-Rabat u plastik kien hemm żewġ aħwa presidenti Michael Shaw Viktor Xieħu tar-Rabat u tal-belt. Ġifieri dejjem kien hemm jisu dik il-ġemellaġġ. Min kien president dakinhar li inti iffirmajt mal-belt ġifieri, min kien hemm president tal-belt? Mhux Karwana. No, Pola Zoppardi kienu tad-debda. Pola Zoppardi, iva. Isma' u bes l-interrupti, nixtieq ngħidlek proset għattim li kelkom meta kont qed nilgħab jiena dak iż-żmien li tellajtu kollha rabtin, Bużu. All right, okay, mela, kompli. Għanna messaġġ ieħor minn supporter ta' Valletta jidher l-supporters Beltin qegħdin isegwuna biħġara. Lennart u wieħed mill-leġġendi li kellna fit-tim Belti, voldi minkejja li għadda żmien l-isem tal-Nardu Farrugia
għal ħafna Sinonimu. supporters tal-Belg. Ekku, jiena wara li da spiċċajt naħdem ħafna fin-nursery, ġifieri għamilt ħafna żmien barra li mort mal-MFA, però mbagħad dejjem mort 3 snin, 3 snin u sa sentejn ilu kont għadni ġifieri nagħti il-valuri tiegħi li għandi li huma tajbin biex nippruvaw intellaw it-tfal. Mela, mmorru għad-domanda li jmiss. U jekk ma jimpurtax Antonello barra minn hekk, illum Leonard semma illi provaw itellaw it-tfal tal-Belt. Naħseb illum dak huwa ħaġa tajba li qed jagħmlu n-nersi tal-Belt, ġifieri bażikament it-tfal tal-Belt kisbu dak is-suċċess fl-Ewropa ftit tal-ġimgħat ilu it-tfal tal-Belt. Jiena ħaġa Leonard jiena nitkellem straight illum jiena l-futbol ma tinsegwih, però ħaġa li jiena personalment ma naqbilx hija li ċertu clubs involvew ħafna l-barranin u l-tfal tan-nies biss jiena sfortunatament bik ħaġa li tejjaqni ħafna lili. Jiena naqbel miegħek perfettament. Ok, kompli. Naħad il-komplu għandna punti uħor iżda il-qudiem fuq għadin Ġos. Mela, Mark. Mela, fl-ewwel staġun tiegħek ma' Valletta, inti skurjajt il-go li permess tiegħu irbaħtu l-FA Trophy kontra ir-rivali Floriana li dak iż-żmien kienu ħadu l-kampjonat ukoll mingħajr telfa. Kemm kien importanti għalik dak il-go? Ħanajlek, kienet logħba deċisiva ġifieri ta' final u hemm li tazza fin-nofs, fimt? Kont diġà kważi għamilt sena u kien fl-aħħar tal-istaġun fil-trofi. Kif għattinti kien ilhom 37 sena, fimt? Jiena li għatani boost ħafna għalfejn għat li jiena skurjat it-tim laqwiet mill-laqwa timijiet li hemm pa' speċi. Dak li huwa volja bħala tim laqbna ma jiena personali tħossum ba tħoss li tkun skurjajt. Kun għamil ċaħġa impeccabli, kun għamil ċaħġa extraordinary. Ejna ħafna, ju inkot nemme fija nifsi li jena scorer, kalli players tajbin miħaj, bħal kallu Sejkil, Maximaglu, kulħat jaf, kan Dennis Fenek, kif għasemmi u maġiviri ċorma, kena un goalkeeper, kena l-Frankie Grimor. Kena tim kompost, kena nati lajn, il-grupp tijaj, kena ġiġa kena kallu Sejkil, Maxi, kena wara kena l-bon, ġiviri kien ta' detrimental biex inkompli l-karriera tijaj. Għan nistaqsik naqam mistoqsija oħra, għassemajna ħafna l-kottoniera. Jinżabbari, fil-sens, u nifhem li hawnhekk fil-kottoniera l-ispazju huwa verament limitatu dejjem kien hemm il-kwestjoni tal-infrastruttura. Nafu li l-Isla għandhom il-ground tagħhom kordejn imma Bormla u l-Birgu ma jidilix li għandhom il-ground. Dak iż-żmien u dejjem kienet. Il-Birgu jitrenjaw fil-kulleġġ dell-Asadet, sabejna fina. U Bormla jużaw tal-Verdala l-lum il-ġurnata. Dak iż-żmien, fej kienu jitrenjaw? Semmejt xi ground l-ewwel meta kont qed titkellem, ma dejjem kienet naqrek dbaqbaq il-biċċa. Dak ground żgħir, konna labbu 6 stadium żgħir taħt l-iskola fejn hemm biċċa żgħir issa, però kien kbir iżjed dak iż-żmien. Kien joħroġ sa triq. Però mbagħad konna niżlu fin-niżla kif tajt inti hemmhekk xi jgħidulu dik in-niżla xi jgħidulha bħalissa. U konna nkun fuq naħa tax-xelluk inti u nieżel, naħseb aħna niżel l-isla. Xi ħaġa kien? Sant Wantewxa? Sant Wantewxa hemmhekk, dik in-niżla. Kien hemm daqsxejn ground tas-senda u tar-ramel. Hemmhekk konna biex imorru nagħmlu xi ħaġa żjed fil-miftuħ, hemmhekk konna nitrenjaw mbagħad. Ġieli trenjajn hemmhekk. Tista' tinaqqas kien pa' ground ġew kważi. U le, kien hemm ġifieri l-ħajta u kien hemm is-sur nagħta l ma kienx 11 iżgħid imma l-inqas kien naqa' miftuħ tilab imqarrejt against state dak iż-żmien konna 16 plejer. Sewwa wis, mela, il-fakulkum kollha qegħdin live kull min jixtieq jintervjeni għandna sezzjoni tal-kummenti miftuħa għalikom. Joseph, nistgħu mmorru għad-domanda li jmiss, domanda li naħseb hija l-qalbek ukoll. Eżatt, iva. It-tim tiegħek. Leonard mal-Belt għamilt 12 sena perjodu twil li fija irbaħtu 3 kampjonati però ġew fi żminijiet ferm differenti. L-ewwel żewġ kampjonati kienu fi sfida kontra Hibernians
Fil-waqt li fl-1984 kellkom battalja mis-Silta mal-Ħamrun u anka mar-Rabat. Li hu l-iktar kampjonat li inti bqajt toż u fl-istess imkien l-aktar diffiċli? Ifhem il-kampjonati meta tirbahom kollha jkunu sbieħ. Dak iż-żmien tal-bidu hekk 79 kien hemm il-Furjana tajbin, kien hemm il-Hibs kif tajt inti Hibs kienhom dak iż-żmien kienu ħadu naqra over għax imbagħad fl-81, 82, 83 ħadu li jkumu minn għalija kien hemm xwieħed. il-Hibs. Fejtitu ekku, għana s-79 kienet hemm il-Furjana u Sliema li kienu konvinċenti u tajt ħadġiet magħhom. U mbagħad wara kif tajt inti daħlu r-Rabat u it-tim li ieħor palissa minn kien. Ħamrun. Ħamrun ukoll mbagħad ħadu li Kozbi ta' De Giorgio, ġabu l-barranin kellhom goalkeeper. Però kif tajt inti kull staġuni kollu dik l-impact ma' tim jew ma' tim, fimt? U mhux faċli għax tebħu biex punti 3 punti u fl-aħħar momenti tal-roba. Però kif tajt inti kien hemm timijiet tajbin il-Hibs, il-Ħamrun bdew tilajn ukoll u anke r-Rabat. Kif għadlek ngħidlek prosit għax kellhom tim tajjeb, kien hemm dak żara quddiem b'saħħtu. Kien hemm Karmel Busuttil, Ħoħ, Cortis is-center half. Kien hemm tim kompost kienu tim li rabtin dik is-sabiħ tagħha li inti anke tmur Rabat u mbagħad bħalma jiena nkun il-belt. Kif għattu intom sinonimu xadni kont irregolari, selmuli, baw ħobbuni, baw jirrispettawni. U dak huwa l-futbol, u dak li qed naqsu aħna llum il-ġurnata daw il-barranin. Allura m'hemmx dik l-impatt li inti tħoss iżjed. Fimt? Fimt jiġifieri dak huwa importanti ħafna. Kif? Dak is-sense of belonging lejn it-tim tal-lokal. Dak hu li anke tħoss. Għajli, għatolen. Jien kont semmu naqra lura fuq il-perjod ta' snin 80, għaliex interessanti ngħidu illi il-belt dejjem kontu hemm. Fil-fema tiegħi naħseb li l-kampjonat li rbaħtu fl-84 irbaħtuh bħala outsiders għaliex il-favoriti kienu l-Ħamrun. U naħseb illi kien kampjonat fejn isħu ma kellhomx dik il-pressjoni bħalma kellhom daw iż-żewġ timijiet li qed insemmu. Għalek fil-fatt kien hemm tranzizzjoni dak iż-żmien tal-83 tagħna, jispiċċa Carlos Ekil, Maxi Magro, li bqajna l-fulkrum tat-tim jisna jiena Leli Farrugia Stinkers u Dennis Fenek u l-goalkeeper Rejr Mifsud. Fil-fatt l-oħrajn kienu introduċejna bħal Pawlu il-Palollu jgħidulu, Pawl Kurmi fuq wara, fuq Carlos Ekil, kien hemm tranzizzjoni tal-oħrajn. U kif qed tajtit ma konniex favoriti, però aħna naħseb għamilna daqsxejn differenza bes li konna bl-esperjenza jiena Dennis u x'ismu l-goalkeeper u vera konna batejna ftit u kien hemm il-Ħamrun u r-Rabat kienu daqsxejn magħna. Naħseb naqbel miegħek. U qed insemmu ta' diversi players ta' kwalità Maxi Magro, Carlos Ekil, Dennis Fenek, il-bowler Raymond Mifsud li kien anki wieħed mill-bowlers ta' tim-nazzjonali Malti ta' dak iż-żmien u oħrajn li ġejjin mill-lokal. Issa, meta nħarsu lejn il-Valletta attwali, Valletta li għadha kemm soffriet l-umiljazzjoni tar-relegazzjoni imma li bil-mod il-mod qegħdin jibnu t-tim mhux biss biex jitilgħu Premier iżda wkoll forsi għal futur aħjar. Huma l-affarijiet li l-Valletta attwali jistgħu jieħdu mill-Valletta ta' żmienek biex it-tim tal-kapitali jerġa' jirrikorna fost il-quċċata tal-futbol lokali. Inti meta kollok tim hekk u tibqa' fil-Premier, kollok investiment tajjeb li tibda tellażżar mill-ewwel jew ma jkollokx tibda tixtri. Pereżempju issa qed itellgħu tajjeb London 19 li inauguralhom li ġiġa għaddew mill-ewwel competition tal-dan, l-ewwel darba li dħalna ġifieri. Jiena ħafna minnhom nafhom ukoll għax anke trajnajthom ftit, ma nagħmaqthomx mill-ewwel għax inkonti fin-nursery tal-Belt sa sentejn ilu, sa sena ilu. U għamil xi 7 snin oħra ġajt. Kif tajt però irid ikun hemm long term system li inti titella minn tiegħek plus li tista' ġib
ma kienx hemm dawk il-players ta' under 21, under 22 players li din hemm jew tixtrihom u jibqa' ħajbqgħu lek hemm kieku bdew jindaħlu ħafna daw il-barranin li jiena personali ma naqbilx, jiġifieri mhux il-Belbis, in-nurseries u it-timijiet kollha jaħsbu biex jitellaw players li huma kapaċi b'abilità li dawk jibqgħu għalhom orhom hawn Malta jiġu hawn. Jekk forsi jsifer għal xogħol jista' jkun jew forsi laħaq livellu jmut. Però bqija jekk tinvesti daw il-barranin ma ngħid xejn kontrihom ta' disa players biex imbagħad qed jieħdu ħafna mill-xogħol tagħna kemm bħala players u ħafna coaches għax toqgħod aw ħafna bil-pro li nawguralhom u bravi. Għaset jikkowċaw Premier Division. Dak huwa il-diffikultà li għandna. Qed nifustu ħafna barranin, forsi jgħidulek għax il-Malti jrid iżjed. Jiena ma nafx, meta nindoħal fil-dawn l-affarijiet għax ma nkunx xejn minix fihom mhix imdaħħal hemm bħala kumitat, però ma naħsibx li huwa il-fatt. Le, jiena kif qed jgħid tajjeb Leonard dan l-argument li konna ħanibdew jiena u Leonard jiena nara eżempju mit-tfal tal-Belt, is-sena l-oħra mort nara l-final tal-Minor Section A Mostaw Belt, rajna talent mid-ġiex naħat, jiġifieri jiena nemmen il-talent Malti nemmen li għandna. Jien naħseb il-problema ġejja mill-quċċata ta' dawk li qed imexxu bir-rispett kollu li qegħdin jinvestu iktar f'barranin għax ġibna il-mentalità fi żmien is-Sur Leonard Farrugia kien hemm il-belt kollha Maltin. Fi żmien pajjiżi għal Leonard, fi żmien meta rrabat sal-Champions ta' Malta, dak in-nar kienu kollha rabtin biċ-ċowka Kamil Busir, David Busu Stil, Emanuela Zoppardi kienu kollha Maltin. Issa vera inbidel iż-żmien, però jiena nemmen li eżempju timijiet tal-Premier bħal Mobil Kirkara, Furjana, Valletta, Mosta, Pietà, kollha naħseb għandhom tfal li kapaċi għandhom talent, però il-problema hija li ġibna l-mentalità li jirbaħ il-kampjonat minn ikollu l-aqwa Maltinu. L-aqwa barranin, skużani. Dik li U għandek ixxu oħra l-impatt fuq it-tim nazzjonali Malti. dik oħra mela. Ġifieri it-tim nazzjonali Malti spiċċa mimli bi players adottati. Ħanamlu ċara. U di sfortunatament ngħid mhux it-tim nazzjonali Malti biss. Eżempju impressjonajt ruħi kont mhux għax kont qed nara, ġifieri qed jilagħbu s-Serbja u l-Iżvizzera u l-ammonti ta' players barranin li ma jkunux jew Żvizzeri u inkredibbli ġifieri xi kultant naħseb li l-kunċett tat-tim nazzjonali wkoll kważi qed jispiċċa gradwalment jinbidel. Ekku qed jinbidel, verità. Mbagħad ħa niġu f'argumenti li forsi l-livell Malta nitkellem, forsi l-livell tal-klabs ola naqra aktar imma x'inhu mbagħad l-impatt fuq in-nazzjonal. U hemmhekk jiena xoq nipponta fuq jiena ħanejt minn fuq laqas ħanejt minn isfel, jien taf x'ngħid minn qed immexxi klabs u qed joħroġ il-flus u jrid jirbaħ. Dejjem ħajara x'ħajamel lajtuh l-option l-għażla li jkun l-aħjar għalih. Jekk ikun l-aħjar għalih jkollu iktar barranin. Ħanagħmilha ċara jien personali bħala Mark nippreferi jkolli tmien Maltin u 3 barranin ta' stoffa jien li jagħmlu lek id-differenza fit-tim kif kienu fil-passat ġifieri x'nitkellem xi 100 sena ilu li niftakar jien eżempju niftakar il-Belt fi żmien Pavel Imraz, Danilo Doncic, kienet il-Belt kellhom diġà Maltin stellari. U mbagħad bdew kienu xi ħaġa ta' addizzjoni għat-tim hu. Jiġifieri ma sfortunatament iż-żminijiet jinbidlu għax kultant naħseb flok għall-aħjar nkunu għall-ar. Fl-opinjoni tiegħi f'ċertu aspetti. Il-fatt tant waqt illum niddevjaw ħarina mis-suġġett. Ħarġet aħbar fejn il-Federazzjoni tal-Footballers għamlet protesta kontra l-FIFA u l-UEFA minħabba diversi affarijiet fosthom kampjonati rpullati u affarijiet hemm din hija aħbar li nistgħu nitkellmu fuqha. Mela, Mark ma nafx peress tal-waqt ħallina ma nafx forsi għandek xi domanda oħra għal Leonard. Ħalli jekk fil-każ immorru. Jekk inta pjaċir tiegħi illi kelli ċans f'ħajti nkellmu hawnhekk ħażabba Leonard Farrugia jaqbam semmi forsi jiftakar jiena qas kont twilit semi-finals ta' trophy kontra ħażabbar xi penalti lejn l-aħħar. Ekku, mhux penalti lejn. Wkoll niġi li smajt. Mhux penalti.
mhux penalty kien l-aħħar momenti. Jew l-aħħar moment kien. Iva, kelkom co-keeper tajb ħafna d-duka, bat manka mal-Mażurri, kien kaj beda jilqa. Kontu t-ktim mux ħażini, pero kien hemm ħafna xita u il-ground kien ħafna tafli wek, u niftakar waqqa l-ballun qudiem il-kaxxa żgħira ftit il-barra, u jindat kif sentih da xedak, u tajtu bil-ponta, u ġibtu bil-rokna, u dak il-ħila karka kienu għan iġu bil-extra time, ġiviri. Fimt? Kienu għan iġu bil-extra time. Ejja, dik hija waħda mill-aħjar lobit li labu Zabbar. Lo darba li smajt dwarek Alla jaħfillu nannu kien semmi. U baqat in-nies ta' Zabbar li kontu labtu lawba kbira magħna. Verità. Mela, grazzi hemmhekk lil-Mar u lil-Lenar tal-dina l-ewwel part tal-programm. Semmu għafaqsija ta' riklami. Fadlina ħafna ninsaqsu lil-Lenar. Sejna għatmana u kol kajparnis li ħajju post Mark Xkembri għal-għattini parti tal-program, ġifiri għanna waqfa ta' 3 minuti, ibqaw mana il-għalix dan waqt ser inkunu għakum biex nkunu nistaw nkomplu l-intervista ma' Leonard, nkunu Joseph, ma' Karl, għanna t-temta fil-Nazzjonali Malti, il-Nesris u kol ħafna affarijiet għax niddiskutu. Għadda stan 3 minuti u nofs oħra u nerġgħu nkunu lura magħhom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220.
Merħba numru għattini parti tal-program botta u risposta fejn il-lejla għedin n-intervistaw l-ex player ta' Valletta St. George's il-Cop United u t-tim nazzjonali Malti Leonard Palunga mi għand Joseph Magri li bħalissa jider li kellu jillarga ftit imma daħal Karl Barnes għawnek Karl nsallimlek l-għanet. Biex il-wahda l-mikrofonu. Mela. Sa' Karli jidħol nfakukom li għedin live, għal min jishtu kol jitfa saqsi xie domanda jgħaddi kummen sabu dak li għedin diskutu kwarsi għandkom xie domanda għal Leonard. Karl. Is-sera tajba nsellem il-Leonard, ġifir Leonard, naħseb nafu jien. Naħseb jien nsellem lek l-Aziz. Jien wieħed minn dawk il-ġenituri li nista' ngħid jiena fortunat li jibni Leonard huwa wieħed minn dawk li qed jiffurmaw. M'hemmx għalfejn noqgħod ħafna nċens, m'hemmx għalfejn ħafna eloġi, l-iswed qatt ma ħajkun abjad, l-abjad qatt ma ħajkun iswed. Jiġifieri bniedem t-esperjenza enormi, bniedem li tella baraq xbinu, bniedem li jaf x'inhu sagrifiċċju, bniedem jaf li hu impenn u bniedem fuq kollox ta' paċenzja u professjonalità għax biex inti tkun fil-grassroots, inti tkun bniedem paċenzjuż dedikat u fuq kollox motivat biex taħdem ma' tfal ħaġa li mhux kull bniedem huwa kapaċi. M'hemmx għalfejn ngħidlek Leonard li nammirak napprezza ħafna li tagħmel muliedna mibni l-ewwel wieħed u plassek tax-xogħol ħabriki li tagħmel ma' dawn it-tfal. Ġifieri m'hemmx għalfejn jien li nagħmellek isa il-grizma, il-confirmation. Nirringrazzjak tal-kompliment ħafna pożittiv li tagħmel lin-nies ukoll. Insellimlek u nsellem il-kumplament tal-Penin. Il-lejla tajba, skużawni dħalt ftit tard imma kif jaf id-direttur jimbħatnej nkun impenjat bit-training tat-tifel il-kbir ma' 8 nispiċċaw u rridu ġirja wara l-mosta. Mela. Inkomplu bil-intervista tagħna sakemm nilfuq nirkupraw ukoll lil-Joseph. Mela, issa ħanibdew il-kapitlu tat-tim nazzjonali Malti. Joseph jidher li ingħaqad magħna ukoll. Mela. Mela ħalli ħansaqsi domanda lilek Leonard u mbagħad Joseph kun jista' jkompli magħna eventualment. Mela, inti lab 18 il-logħba mat-tim nazzjonali Malti, anki jekk il-perjodu li kont iktar konsistenti fih kien dak ta' nofs snin 80 biss. Tiftakar mid-debut tiegħek kontra t-Tunezija. Bħal-mettajt jiena bdejt naqra tard. Bdejt tard mhux għax jiġifieri rid jien, kont ikun magħżul, ma kontx inkun qed nilgħab, ma jilgħabnix, però kont diġà naħseb top scorer ukoll. Kont nemmen fiha nnifsi jiena, kont jiġifieri pożittiv, ngħid jiena qed nasal. Hemm kelma li dejjem anke tfal jiena natwa magħhom u naċċenna il-perseveranza. Jiġifieri inti għaddej il-futbol. Hemm l-ups and downs ħafna dan jiena kelli ups u xorta ma stajt, però kont nemmen li jiena rid nagħti kontribut it-tim nazzjonali. Għalkemm kont żgħir kien jgħidulha qasir jiena għalija mhux jiġifieri ħanati tort l-coach xejn. Huma kienu qegħdin jikmandaw, però jiena nemmen ir-risposta tiegħi fil-ground u meta ġiet l-okkażjoni tiegħi bdejt jiġifieri taħt Dobrev speċjalment, il-coach Dobrev Bulgaru, labt ftit ma' coaches oħrajn, però mbagħad labt bdejt u minn hemm waqaf xejn. Jiġifieri bqajt sejjer, skurjat gows ukoll, jiġifieri xtaqt li labt iżjed fil-fatt anke li tfalek ngħidilhom. Anke jekk m'intix tilab ibqa' prova, hemm fik innifsek. Għaddek it-talent, ara xi trid itgħallem, dejjem isma' u tasal. Jiena qatt ma lura. Kont nilgħab regolari mal-belt, però dejjem xtaqt li nibda. Kien hemm plejers oħrajn dak iż-żmien, jiġifieri naċċenni li jiena kont iżgħar minnhom, però xtaqt li dħalt qabel ukoll. Però ma ġietx okkażjoni, però sodisfazzjon bil-karriera li għamilt. Il-logħba tal-Eġittu kienet l-ewwel waħda, kienet logħba
kontra tim mhux Ewropej. Labt tiftakar xi ħaġa fuq minna x'konna kien hemm players tajbin ukoll, kien hemm Ronnie Cox kien għadu hemm li kien hemm players tajbin ukoll, Luis Harpa minn għalija xlab narahom, Raymond Ċwiera, kienu players b'esperjenza, għalhekk rid niġilet iżjed għal però kont nemmen fija nnifsi. Eżattament, kummenti uħor li ċavejna hawnhekk mingħand Tnija Bela li qed jgħidilna l-Valletta huwa l-aqwa tim ta' Malta. Tnija Bela mill-lider huwa supporter ta' Valletta. Fil-fatt naħseb huwa l-istess wieħed li faħrek fil-kumment tal-ewwel parti mhux komplu tibgħatu l-messaġġi ħalli nkunu nistgħu naqrawhom ukoll insellem lil Efron Tabona, King Bolger u Christian Muscat li bħalissa qegħdin isegwu il-programm ukoll. Il-mora domanda li jmiss, Skype, dej? Domanda antipatika, domanda kera, u skużani di tefawili biex ngħidha mid-direzzjoni mhux jiena. Mela, sfortunatament waħda il-karriera ta' futboler kif spjegajtek inti għandek l-ups u għandek id-downs. Hija realtà. Rajna players kbar bħal Van Basten sfortunatament kellu jieqaf mill-karriera glorjuża tiegħu ta' età żgħira. Sfortunatament lilek mistitek l-istess xorti meta ġiralek l-inċident ma' Cabrini. Hija nota dolenti, ma xtaqx li nkun jien li nitkellem fuq, amma bħala difensur, per eżempju, apparti Malti jew barrani jekk li kontejt dan id-difensur li ħajtina hard time, dan id-difensur jibsa. Kellek xi logħba mentali magħhom kontu qed tara segwi kif jilagħbu biex anke inti tilab jew tuża xi tattiċi jew tgħid dak ara b'saħħtu ħafna. Floli mhux se ngħaddi pereżempju, ma ieħor x'kienet il-mixxela li kont tuża tara l-logħb. Pereżempju jien waħda mill-insesti mibni ngħidlu ara l-logħb. Dak jgħidli le, ngħidlu mill-logħb int ħadd titgħallem. Illum inti qed tajt għal difensuri Maltin u barranin ukoll forsi? Iva, li labt kontrihom. Mela, kif qed tajt inti dak iż-żmien ma kenniex ħafna għax naraw iżjed l-logħb, għax ma ġieli anke tmur biex tipprova tara ġib xi ghost mit-television house ma kienx ikun hemm, ma kienx ikollna logħba. Fimt li kont imur nara l-logħba jien imur nara l-logħb ta' ħadd ieħor. U plus il-coach, ikonna l-coaches l-oħrajn u tammiħu hekk u jgħidilna. Però jiena personali naf li difensur, speċjalment coach jgħidu isma' ibqa' miegħu u ġri miegħu. Jiena kelli potenzjali kelli ħafna ġiri, kont nitranja ħafna, kont nemmen fiha nnifsi u li kont inkun naf ngħid mela da b'saħħtu biżżejjed, mela jien nipprova nkun iżjed rapidu fast u ngħaddilu. Fimt? Hemm ħafna bid-difensuri b'attitudni u anke jkellmek jgħidlek ejja biżni pereżempju. Ma kont nagħtik xejn, jiena x'in ikolli l-ballun, ngħaddem rasi, nagħmel deċiżjoni pożittiva, jien anke tfal tallhom hekk ngħidilhom. Kun inti, mhux hu, kun inti taf xi tagħmel, inti tiftir taqbżu, iddeċiedi x'inhu l-aħjar għalik, x'inti kien kemm kapaċità f'tagħmel. Jien ma kontx nibża minn difensuri, l-uniku ħaġa li kont niddejja jikollok player, coach kien jgħidlu, speċjalment persi kont scorer prolifiku, speċi skurja ta' gows, kien jgħidlu jibqa' miegħu u tħallih xejn, jekk jista' jkun anke kemm tmur miegħu. Jibda jaqbadlek il-flok biex jagħmelek, però kien hemm referi fehmti ġifieri, dawn huma affarijiet ħajsibuhom. Kemm inhu attacker, kemm inhu defender. Il-defender ħajkollu player inkollu ġej, jew meta jkun qabel kien ikollna ħafna select marking. Jiviri, player miegħek da. Illum, bażikament il-logħba bidlet ħafna tattikament allura qed ikunu ħafna iżgħet zone, joħroġ dak il-player li jkun viċin tiegħu da, jiviri bidlet ħafna. Però l-bqija qudiem żamat. L-uniku wieħed li forsi naċċenna ngħid meta labna ma' Taljani, jien bdejt niskorja, allura bdew jiġi nnutaw anke meta mill-aqna Sweden, inkollu miegħi kollha kemm ma' Sweden skurijat bġirja sabiħa tajba ġviri. Pero ma' Taljani kienet najda l-komment ma' Bergomi. Bergomi baqa mija, kont għandi kam skurijat ma' Sweden, kont għandi skurijat ma' Portugal. Allora ba' mi u Taljani taf kif jenumma. U insomma, id nejb xejn. U fakkatajn, kellhom kona. Għatlu vaj per senjari kon kolġo daw. Kona insomma.
Għalli no, għalli il-mister detto sempre con lui. Jibqa jdek għattis kemmin daqsek, għax jaf li jek jiġi counter-attack, kien kod kapaċi, kien kun one against one, naqbżu li liħor. Veri baqa ġo moħħira, u fl-istess ħim ilu ġġien, u semmejtilu baw għalli bieħ, veri kien ġija u Malta, ġabu xtal. Konti prezenti. Dak il-moment kif forsi tistaw timmaġina għal-berkom għu. Billi politiji fondiri kien baqa jiftakru dan il-ċinen. Mela, veri jara kemm huma vera plejer kbir jaf jagħti daqqa ta' rasi dejn jitla kemm jisemaw u għalhekk Italjani għax jgħidu għax jgħadu ma jgħadu ngħidilha Italjani jaħdmu ħafna u jaraw u jafu li u jobdu. Jiġifieri jafu x'inhu l-potenzjal tagħhom. Per eżempju l-bira Luigi kellhom tournament. U ħadd pjaċir bil-coach Marco Gluma, ġifieri coach ieħor prominenti li jaħdem ħafna fil-qasam. Jaħdem ħafna ninsellimlu minn hawn jiena xi ħdimtu ukoll miegħu meta kont mal. Għallu Luigi, if you want to be a very good defender, għallu you have to keep the attacker at an arm's length. U fil-fatt ġejt fakkartni inti fil-fajt il-bieraħ. U daw għal-jom it-tfal l-lum li tjara bniedem b'esperjenza hekk importanti li jisimaw u għeħe. U naqbel miegħek jemlu fihom infushom għax finalment huma ħelabu l-coach. U fil-gram dak li u li tieħu deċiżjoni inti talmu jittieħ mill-1 sal-5 pereżempju u sal-6 u sal-7 x'inhuma u mbagħad id-deċiżjoni mi kien deċiżjoni tista' tagħmel ħażina xi kulħadd huma għandu jiena mhux l-ewwel darba mort fuq ix-xelluk mort fuq il-lemi. Però tipprova tnaqqas l-iżbalji li tista' tagħmel. Josef, jiena milli qed nisma' Lennart jitkellem, qed niftakar fi plejer li naħseb bħala supporter ta' Milan ma naf jekk intix mittaqbel miegħi. U ħasaqsi domanda lilek Joseph, imma xorta nixtieq nisma' ta' Lennart, qed nisma' Lennart jitkellem u il-plejer qed jiġi f'moħħi huwa Pippo Inzaghi. X'taħseb Joseph u jekk Lennart taqbilx miegħi? Le, jiena li kont ħaniġġa domatek, per jiena kont ħansemmi eżempju defender ieħor, eżempju attakkant ieħor, kienu fl-ġolit kienu eżempju darba kien hemm intervista u kien hemm Ronaldo l-Brażiljan u Thierry Henry l-Franċiż. U t-tnejn qalu l-iktar difensur li konna nibżaw minnu kien Paolo Maldini. Għaliex kienu għaddejjem mill-lera tagħhom Ronaldo u Henry u dejjem kienu sibu x-xibka. Allura qishom Maldini dejjem kien joqgħod fuqhom jimmarkhom u hekk. Issa għad-domanda li hekk li inti Inzaghi, mela Lennart l-ewwel mhux Lennart hemm kellu ġirja ħafna li kien jispinta u jiskurja. Issa l-Inzaghi rari kont taraħ jagħmel ġirja, Inzaghi iktar kellu l-Kakaw il-Shevchenko li kienu jisquh. Iġifieri Pippo Inzaghi naħseb jiena kellu dik il-ħaġa li kont naraħu jiena wkoll rajtu jiskurja l-Pippo Inzaghi live, illi kien ikun hemm difensur miegħu, però kien naħseb wise biżejjed biex jagħmel ġirja l-ewwel u jfixkel id-difensur u xorta jirnexxielu jieħu l-ballun u jixtu fix-xibka. Iġifieri jiena naħseb illi attakkant tajjeb tkun kapaċi tiskurja. Però naħseb li tkollok ukoll dik it-tattika kif inti tkun taf telep id-difensur. ċertu ħaġa li inti tiddullaw biex tkollu dak il-vantaġġ ta' metru li tgħaddihom mbagħad. U mbagħad ikollu kapaċità wkoll kif ikun letali li jaf jitfa' l-ballun u f'liema pożizzjoni jew kif jinqalalu jew da. Pippo Inzaghi kienu jgħid minn goal scorer prolifiku, tipiku u b'kollox jiskorja bir-ras takkuna bis-sieq u kellu moħħu ħafna miftuħ kif jista' imur għall-gowl. Dak kien il-pożizzjoni tiegħu. Lennart, jekk ma jimputax insaqsik, ma li ma tim tissimpatizza barrani, ma li ma tim barrani tissimpatizza. M'għandix tim ta' qatt ma kelli tim. Demni u pjaċir bit-timijiet tajbin, dak iż-żmien kien hemm il-Juventus, u mbagħad ġew il-Milan, u mbagħad l-Inter, l-Ingliżi kellhom Liverpool, United, u mbagħad konna jaffaxxinaw li dawk il-plejers hekk joħorġu bħal kien Dalglish u hekk. Però qatt ma kelli ta' jiena kont ngħid huma mata fil-fatt illum anke tfal, ngħidulhom isma' għalfejn ngħidhom tixtieq tikber ma metti tilab. Li pereżempju ma ngħidlu ma Malta l-ewwel. Rajt coach rajt. Min ixu laqas li tax u anke xi jibdew trattu ngħidu għalikom il-Juventus għalikom il-Milan.
Le, jiena wkoll Leonard naħseb taqbel miegħi semmina l-Pipponzati kellu l-Shevchenko naqħa u l-Kaka. Hija mela x'kellu kellu. Ġifieri bażikament jien naħseb parti naħseb 30% li għamillek attakkant tajjeb hija kemm ikollok min jisqiku. Żgur individwali ma tistax tiskorja waħdek. Inti tkollok tkun kapaċi min jitik corner tajjeb, min jitik free kick tajjeb, min jitik cross tajjeb għal daqqa ta' rasu, bat inti teżvolġi ruħek u tkun taf fejn titmur titfa' biex titfa' l-ballon fil-xibka. Mela, immorru għad-domanda li jmiss. U issa nibdew dejn tliet konfronti illi lab kontra l-Italja x'qed ngħid tlieta għaliex fl-84 kont lab mas-selezzjoni Italja B. Qabel xejn, il-fatt illi daw il-plejers Taljani fis-snin 80 konna iżjed ħanuża l-kelma aċċessibbli għal fatt li konna narawhom ġimgħa wara ġimgħa fil-programmi tal-highlights, 90 minuto, Domenica Sportiva u Domenica Sprint, dak it-tip ta' programmi. Kemm forsi kienet ta' iżjed motivazzjoni l-fatt li ħanuża stajtu tieħdu ftit spunti tagħhom qabel ma tilgħabu kontrihom. Konna rajna xi logħbiet għax jiġbduhom kienu u dan konna rajna qabel ġara. Però l-ewwel ħaġa li tittajt kun qed tistenna dik l-aspettattiva ħanilab ma' Taljani, ħanilab ma' dawk. Xi tiżel fil-ground, tant kemm tħossok eċċitant u hekk, li kważi kemm tibda tajt dawn il-plejs li nara, dan ħanilab kontrih, da tajjeb dan naraħ għal-bidu tibda tħossok daqsxejn dawn anke tibda tkun isek qiegħed f'dinja oħra. U jiena personali batejt għal-bidu ma stajt għattisra Marija kif jittawlu l-ballu xi tkun ġo fihom. Meta tarhom fil-tumta, da kif se naħulu l-ballu tibda tajtu kif kemm hu b'saħħtu. Fimt kienu iżjed preparati minna xi huma jilabu regolari, livell għoli ta' futbol, però mbagħad wara Kif? Mela, mbagħad nieħu spunt. Il-Bużu kien jiġab barra. Niftakar qabad il-ballu Bużu jisok mexu, ġifieri għarax differenza meta inti tbilgħab barra u rabtaw. Għalhekk ngħid jiena plejer kapaċi babilta irid imur għax l-intensità u l-inkollu da ma jagħtix każ. Ikun ġiġa jaf qed jilgħab ma' tim ta' Belġium. Min bejsa jħadewlu l-Bużu. Bajtek qed tilmari qed malina kapaċi xina wkoll. Fimt, allura inti meta toħroġ mill-atmosfera tal-futbol Malti, il-level, xi tmur tilgħab ma' tim any tim barrani, tħoss id-differenza. Għax hemm daqsxejn fejn hemm dak l-ispazju li daqsxejn aħjar titilha meta tilgħab ma' tim barrani. Però tkun qed tilgħab regolari jiena nieħu personali mhux se nista' ngħid tewma meta jiġi hawn. Fimt? Ikun ġiġa tara ċertu livellu da, għax għandu l-intensità jilab 90 minutes, ġiġa, u verità, ġiviri jista' biex jitnajt xejn kontra, għax aħna l-Malti ma kollux inkapaċi nilħu ma dak il-level, u mbagħad nibdew niġu. Dik id-differenza. Għandi xi ħaġa ma li qal Leonard. Iva, għan nazzjonali ta' dal-waqt, però. Imma ħanżid osservazzjoni li naqbel magħha li mela l-bira jiena Luigi mor naraw il-logħba ta' Malta. Fissjaw il-pront tara li llum a split of a second li jkun hemm fraction ta' sekonda. Tibda tara li l-notajtu l-bira tedi tewma jagħti ċerti passes. One li rikjedu ċertu speed mill-plejers Maltin. U li din ma bdix tiġri. Per bdejna naraw il-passes minn ma jafimx il-futbol jellek kienu twal. Imma jennejlek il-passes mux kienu twal, imma u lab bil-mindset tal-nis li lab maħħom ġewwa l-kampjonat Franċiż. Ġifieri kun hemm iktar perswas, iktar aggressjoni u iktar grinta. U apparti minn hekk meta jiftaħu ġieri il-Maltin laqas jifmuh mal-ewwel, u mbagħad ġobna ħafna l-bieraħ kien hemm plejer f'nofs il-ground ta' Malta. Tinnota li ma jilabx hawn Malta, tgħidli f'liema sens. Fis-sens li tibda tarhom anke ċerti azzjonijiet. It-tfal, anke l-istess tfal, pereżempju hawn tfal ta' nurseries tal-under 12, tarhom jilagħbu tgħid tal-kbar il-mentalità li għandhom. U naħseb li llum it-tfal Maltin huma
ħafna fortunati għax jista' jgħidilkom nardu stess kemm daw qed ikollhom opportunitajiet barra minn Malta. Ġifieri u hemmhekk li ġib l-esperjenza, u hemmhekk titgħallem inti. Jien niftakar l-ewwel darba mort bibni turnament barra kien xi 4 snin ilu, immaġinaw mela dat tifel ta' 10 snin diġà lab barra kemm il-darba plus niftakarna morna sqallija l-ewwel logħba li kien lab kien għadu jmur l-Akkademja tal-Juventus. Kien ħajmut it-tifel tiegħi meta labna barra mallum jista' anke jgħidilkom nardu stess għax jirrilaħ jilab. Għax jew l-intensità tal-logħba u jikber. Jilab barra minn Malta isu qed jilab hawnhekk. Malta Importanti. of utter importance inħabba l-iżvilupp ta' dat tfal. Mela, nkomplu l-intervista u issa semmu naqra punt naqra bes Leonard imma bħala ġurnalist bil-forest ser kolli nsaqsik dwarha. Mela, il-famuż inċident ma' Cabrini ġewwa Bergamo, qabel xejn x'tiftakar minnhom? Ngħidlek dak meta konna qed nilagħbu Malta kelli ġiġa l-kop tin-naħa l-oħra qiegħda tittantani u labt. Tat kemm għamilt sports in-naħa l-oħra mbagħad. Fimt, meta ġej il-konfront meta labna, imbuttani bidejħek, tani daqqa fuq wara fuq dari u dawwar li sajja. Jiena dak iż-żmien u dakinhar labna fuq il-silġ, jiġifieri kien freezing, kien frozen u ma kellniex żarbuna apposta lihom ġifieri bl-istat żgħar jew hekk. Allura kienu kbar allura welet u x'indort. Fimt kelli l-cartridge u dak kien il-kaġun, però ma stajtx inkompli. U mbagħad kelli mbagħad nagħmel ġifieri l-operazzjoni, mbagħad mort nagħmilha barra x'kienet kemm jagħmluha bil-pinpoint biss u joħorġuha mhux bħal Malta jiftħulek hawn jagħmlek sebgħa u kont nistef kważi staġun kollu. U mbagħad wara ġejt bdejt nilab xi ħaġa. Però kont hemm li tista' terġa' tirritorna fl-azzjoni wara l-injury, nafu li kont bil-kirkara. Li ma naxxar. Li ġara kien li tant kemm domt għax kien hemm professur u bda jgħidli li issa mur għamel il-ġim u hekk, però kont inħoss li mhix skomdu. U mbagħad terġa' mur wara 3 xhur terġa' tmur. Kont domt xi sena u xi ħaġa biex jgħidha. U mbagħad għamilta ġifieri ma il-mexxiet imma mbagħad sar ħafna żmien fimt u ma rkuprajtx biżejjed. Imma mbagħad wara ftit kont terġa' bdejt u mbagħad bdejt nitrenja naqra fuq libes u hekk ma bqajtx fuq il-ħaxix u mbagħad tajtlek il-istendin ukoll. Ġifieri ma kienx faċli, però mbagħad wara lek il-istendin mort nilab mal-Kirkop għal xi 3 snin, labt fuq il-ramel dak iż-żmien ma kienux jilagħbuna. Ġifieri xorta jiena bniedem li nikkumbatti, nikkonfronta, niġġieled u juri sallum għadi nipprova nilab nara mat-tfal volja kbir. U l-aħħar domanda biex aħna kull kapitlu Leonard Farrugia Valletta. Il-flok numru 10 li kont ilbes inti spiċċa minn għandek għand Ġewżar fil-Grimba. Taħseb illi Valletta għażlu s-successur ideali biex jiret dak il-flok li inti tant ilbist u onorajt għal-tim tal-belt? Nsellem il-Ġewżar ukoll li ta' semu ħafna warajja, jixtaqt li kieku komplejt miegħu biex konna nkunu skorers prolifiku u ma kien jieħodna nagħlik ħadd għax kont niskor xi 20 jien u 20 kien skorer prolifiku bħali, kapaċi kon ġiġiet labt kontrih meta kien qiegħed mal-Ħamrun, jafissi bix-xibka, interessanti ħafna, moħħu hemm, kien jitrenja ħafna, li tilħaq livell bħali wkoll għalkemm ma tantx lab ħafna ma national team bħali, però meta kien hemmhekk kien hemm tal-kontribut. Naħseb kienet xelta tajba minn ta' Sur Joe dak iż-żmien kien, Sur Joe Karawala Kallin, nsellimlu wkoll minn hawn. Iva, kien għamel impatt tajjeb fil-fatt sar top scorer bħali. Darba minnhom xi 3 darbit u l-fila ġifieri kien prolifiku, kien hemm tim tajjeb ħafna wkoll dak iż-żmien semmu Lafella, Joe Camilleri, Niki Saliba, Jeffrey Ketkuti u l-bella kumpanija li kien hemm ġifieri kellu potenzjal ta' tim b'saħħtu wkoll miegħu. Mela,
Di mistoqsija ora forsi ba x'nista' nagħti paril l-tfal jew hekk. Domanda li mister li tirgwarda n-nurseries fidej Karl. Mela. Minuta xi domanda bħalissa llum inqalgħu li ftit problemi qabel bdejna bil-busy allura rrid inlaħħaq ma' kollox. Mela. Di domanda interessanti u domanda taħraq. Mela. Jien għandi ħafna xi ngħid imma ħnipprova nżommlura ħnieħu l-opinjoni tiegħek. In-nurseries illum xi tgħidilna fuqhom? Kif qed imexxu, kif ma jimxux, taħsibx li hawn ħafna, taħsibx li hawn ftit, taħsibx li hawn iżejjed, taħsibx li hawn li huma ġast qegħdin hemm mal-flus, taħsibx li hawn huma fidejk. Ngħidlek jiena ġifieri ma donx ħafna nurseries, jiena jekk nirse tal-Belt, issa qiegħed ma' Żurri għax għandi l-iskola hemmhekk ukoll privata ma' coach ieħor. Ifhem law, in-nurseries bdew jibdew. Però l-ewwel ma kienx ikonna ħafna fejn nitrenjaw. Sewwa, ġifieri grounds ikunu ftit, sakemm tipprepara, irid joħroġ ieħor. Ġifieri ridna aħna ikun iżjed grounds. Sewwa, materjal. Good coaches. Il-good coaches mhux jiġifieri ngħid li xejn li m'għandniex coaches tajbin ta', però rrid ikunu għażżar, rrid ikunu maturi biżżejjed, kapaċi u jafu juru. Jiġifieri importanti ħafna. Għandhom sistema, long term system u bħala nursery li tkun qed tikmanda għax inti għandek minn 19s, 18s, 17s, u mbagħad għandek 16 ikun hemm dawk il-coaches rispettivi għalihom. Tistax b'ħed coach wieħed timxi. Ikun hemm kombinazzjoni, ikun hemm tarif, ikun hemm long term system, fimt? Hekk ma jaħdmux hekk, u mbagħad tanka tagħmel skemi. Isma' tittaqbad mhux l-aħjar 10 bil-fors, però tibda tissupera. Għax inti biex jikber tifel sewwa irid ikun flimkien. Issek ikollok ta' warajh it-tella u dejjem it-tella għax it-tfal jinbidlu minn 11-12 jikbru twal u fi ground żgħar u rridu nibdew nilagħbu fi grounds ikbar. Ma tistax tilab 6-a-side fi spazju żgħir. Għax anke biex jagħmel ġirja biex jagħti pass fit-tul, fimt? Dik li problema li tikonna fin-nurseries li m'hemm spazji biżżejjed fejn nitrenjawhom. Għax jekk tagħmel tlettimijiet u naħsbu fit-tlieta le, jekk inti li għandek 12 jew 13 half pitch. Jiena bħalma taf Karl inti jmorru barra minn Malta għax immorru bl-under 7-8. 5-a-side jilagħbu, hawnhekk bqajna nilagħbu 3-a-side. Fim? Hemm ħafna tgħidli għax le. Imma matni ta' timmatura u tibda tara kif qed irid jimprovja tifel. X'int tibda tmur tagħmel ma' ħadd ieħor ma jasallekx. Importanti jkunu serji u naħdmu għal skop wieħed. Min importanti tal-kumitat l-ieħor, il-coach, it-tifel huwa importanti. Inti anke ikun daqsxejn mhux imqareb jew mqareb, tittara kif tiġġibu l-aqwa li jiġi pjaċir u tgħidlu x'inhi l-futur tiegħu u jkun dixxiplinat. Jekk ma jkunx iddixxiplinat, barra minn Malta l-ewwel ma jħarsu, ma tkomplix il-futbol. Bravo, thank you tal-li sejt din il-mistoqsija xi importanti xtaqt naqsama biex mhux qed nagħti xi parir imma kulħadd jifhem u kulħadd jieħu l-idejat. Dara, jiena onestament, naħseb illum drajtni ġifieri nasa t-tifel tiegħi jaħdem miegħek għal l-aħħar 3 snin, jien kull coach li jkollu t-tifel u hawnhekk nirringrazzjahom kollha x'kulħadd b'xi mod jew ieħor itih xi ħaġa. Kulħadd jagħti mela jidek ngħidilhom. Fil-fatt ngħidilhom isma' jiena jgħid coach, tajtkom for. Hemm coach ieħor taħtu. Mhux għax jiena tajtek il-for jiena aħjar minnu jgħid, le jiena forsi da u forsi dak iż-żmien tajtek u dak it-tu x'għodu huma tajbin għall-grupp tiegħek. Mela isma' minn kulħadd. Ekku. Jien pereżempju għandi filosofija jien kull coach li jkollu t-tifel u ħaġa li ngħidu apparti hello kif inti jien għadni old school, ġifieri ġej minn familja fejn id-disciplina hija sagrosanta u dejjem din ngħidilhom il-coaches ngħaddu l-ewwel darba li rajt qedlu jien qed tinix Ronaldo, jien naf li ibni mhux se jkun Ronaldo, imma tieni raġel. U jiena nemmen li meta t-tfal jittilgħu fl-ambjent tal-isport bid-disciplina sportiva din ħasservihom għal ħajjithom. U kieku ngħidu nixtieqek bħala bniedem fl-isport
li l-isport huwa ħajtek prattikament telabora f'tibdi u kemm hu possibbli jinneħu minni wkoll. Jiena għalija waħda mill-ikbar rovini sfortunatament ta' tfal huma aħna l-ġenituri. Kulħadd irid tal-coach, kulħadd irid jitbassas, kulħadd irid jindaħal, kulħadd irid jagħti il-verdett. No, aħna maħna xejn. Aħna we are not the professionals, u dan nixtieq nagħmel appell lil dawk kollha li huma ġenituri bħali. Anka tifel mhux żbalja tisma' darba raġel nisserħilu mhux se noqgħod nitbikkem ta' jew nilagħbu tal-Pepito għax minix. Jiġifieri beda jidajda mat-tifel il-ħanina Madonna, da t-tifel mhux U laqas tajjeb miegħu. Pressjoni żejda, pressjoni żejda li l-tifel Jumra l-futbol. Jien nemmen ħafna fil-positive reinforcement. Eżatt, però jiena nixtieq nżid ħaġa ma tal-punt li qegħdin ngħidu. Mela l-ewwel semmejna l-fatt tal-baranin. Mela nursery sar under 17 sewwa, issa Karl it-tifel tiegħek 12 għandu? Żmien Li jilgħab il-futbol ekku. 10. Under 11. Under 11, ġifieri. Ovvjament iktar ma jgħaddi żmien iktar ħajja matura fil-futbol. Naħseb problema li qegħdin nagħmlu meta jaslu jisu biex jagħmlu l-qabża mill-under 17 għal-minus, anzi jew iktar mill-minus għal-kbar, qed taraw it-tim jinbidel jisu meta joħdu l-hom postom il-barranin. Din naħseb ħaġa li hemm bżonn isir ħidma bejn nurseries u l-kumitati tal-kbar. Biex jista' jkun anke jekk eżempju friendlies eżempju jibda jgħajjat tnejn mill-minus jew naqa' mis-17s jew ittihom naqra opportunità mqar iddaħħalhom naħħar 10 minuti għax jekk inti tkun qed tiflaħ il-bibien għal iktar talenti Maltin. Naħseb jiena din hija waħda soluzzjoni biex nerbu dil-mentalità li ninvestu fil-barrani u mhux fil-Malti. Naħseb jien. Joseph illum jaqbillhom iġibu barrani medjokri, il-klabs mill Maltini ma dik hija kapitlu naħseb nagħmlu ġimgħa niddibattu. Naħseb għandna l-nardu magħna ħjar nisfruttaw dan il-punt kemm importanti għax ngħidejna mod imma jgħidha nardu xi ħaġa oħra minħabba l-fatt li aħna il-ġenituri irridu mmorru nagħtu positive reinforcement, ngħidu go jew ngħidu kuraġġ, ngħidu ma ġara xejn ma mhux naraw t-tifel nimmassakraw jew saħansitra jien dima jew hawn it-tifel tiegħek hu dak li hu. Jien nitkellem straight, it-tifel tiegħek taf kemm jibla futbol sijatu flus, imma t-tifel tiegħek qatt għasek jinżelmu lejn is-sena qatt ma ħajkun Ronaldo t-tifel tiegħek ikun tajjeb iva, ma dik ċerta perċessjoni anke tibda tara ċerti ġenituri u jikkumparaw isu Rashford, isu Fowler, Ġesu Kristu jenżommu saqajna mal-art u dawn it-tfal intuhom id-dinja tagħhom jieħdu pjaċir. Skużawni ma fuq di vera inħoss jiena għall-istess tfal. Jien it-tifel tiegħi ħaġa ngħidlu, dakinhar li tgħidli pa il-futbol qed nibdeq nixnu pjaċir ngħidlu ċew, irringrazzja kulħadd, joqbad pjanu, joqbad kurunetta, għax li ddaħħalni għadha l-aħħar perċezzjoni li kulħadd irid jilgħab fiċ-Champions League. Meta din ir-realtà mhux dik. X'taħseb nart inti? Skużani. Inżid miegħek vera verità. Jifhem jiena nikkumbattu u nitkellem mal-parents imbagħad, speċjalment meta mhux idejjani, speċjalment tal-ġid tat-tifel jiena ngħidlu għax jiena l-ewwel it-tifel ħajġibu. L-importanti kif qed inti qed imur jew pjaċir, qed jara li qed jimprovja, qed jara li sejjer il-qudiem. Dik l-aqwa ħaġa anke mhuwiex iwasi Marsi plus GB, ġiġaħa xaħġa, il-BG plus lej baqa hemmhekk u baqa jesisti u li tibqa jesisti meta volja tkun hej, però kif tajt inti, intom bħala ġenituri għamlulu koraġġ, toħdu tgħidulu hekk kelab ħażin jew xi ħaġa le, anzi jgħidulu kelmuh, għajlu x'tibda isma' mill-coaches, intom jekk kuna b'xejn top tista' tkellem il-coach, jiena bħala coach nistgħu kollha għandi niġbek nilisma' nista' nkellmek naqra u ngħidlek x'inhi ġeddu f'kada. Tamlux, jiena ħafna anke fin-national team. Kien hemm players ta' kalibru kbar li ma rnexxewx u laqqas marru jilagħbu kważi mat-tim tal-Premier tagħhom. U kienu exceptional. Il-fortuna tidħol, però mbagħad kemm int kapaċi u kemm inti l-moħħ tat-tifel iġġielu biex jasal. Tagħmluhomx pressure, morru jiġu pjaċir jilagħbu. Ġieli rajt coaches players kbar u llum anke coaches u jibdew jitkellmu f'dawn l-affarijiet. Darba dak li kien mal-United u skorja bir-ras ħafna x'ismu dak Olandiż.
Van Van Nistelrooy. Nistelrooy. ها Van Nistelrooy. سكوريا شو اسمه؟ Van Nistelrooy. مش فان نيستلروي ieħor kien mal-Arsenal ukoll. Van Persie. Van Persie Persie. taf kemm hu tajjeb. Xejn, ġab it-tifel tellaw, għallu x'il-coach għallu tagħha, għallu int mhux il-coach. Jibri da t-tifel tiegħu. Għallu isma' mill-coaches, għallu x'għandu dak. Jibri taħt l-iżjed esperjenza u l-iżjed parir ta' missier. Mhux għallu iju vera rad coach le, imma xa fil-futbol. U hekk għandna nkunu, volja ma nkunux forsi labna l-futbol. Murħu l-pariri, murħu l-pariri tal-coach li għajlek għal-ġid. Il-coach jisillek da players, jisillek li jisillek xej mu ħajdaħħal fil-but, il-coach jietem għana specialment il-Maltin, ma għannix coaches ta' barra minn għaw li jitnaqlaw dak il-flus jitnejxu mill-futbol. Jien għatmex mill-futbol, pero sodisfat ħafna bl-interpretazzjoni tijaj u bil-nistanati. Jien kont fil-national team u koll, ġvitajt ħafna, kelli Michael Mifsu, Justin Harb, ta' semmiju Etienne Berbara, Joseph Farula. Illum nieħu pjaċir li jgħidu li thank you coach, li barra coach kelli anka għallimtni biex ngħix il-ħajja bħala missier. U dak għandu jkun. Dak għandu jkun. Dak li żjed ħaġa li nixtaqt ngħid u nirringrazzjak ta' din l-intervista vera kienet sabiħa u eċitanti għalija. Fadlina ptitiħor, ma l-għana ta' dubus spiċċajni. Ejja, le, all right, okay, mela, Fadlina kompli. xiex-domandi oħra, Joseph. Mela, il-bieraħ tal-għodu tal-futbol Maltin, omna kolla kontent wara l-bieraħ Malta rebħet il-Malta fuq wieħed bxejn. U tajjeb illi ngħid illi sieħbi Karparnis kien fil-West għalli xrajtu. U għajjatlek u ma smajtniex, Karl. Sorry. All right. Jiena ma Nemmen minnis kienet Nisifa, mux ħazin, u onestament, fej kienem Karl, kienem supporters tal-Moldova, Karl, li fħim minnom daw jamlu iktar stobbi minn ground sħiħ. Għajtu ftit, Kontem Karl, naħseb inti. Wessi kontu mela. Westay, naħseb tiġi Westay, Karl tiġi dik. Westay. Westay tiġi dik. Tal-ħamrun nix nejdu laħna Eżatt, proset tal-ħamrun. ground. Ok, alright, ejju sewa, Wessi naħti kienet tal-bet. Issa, minn kajja Il-Maltin kienem. Pero l-nart minn kajja rizultat pozittiv u nishtiq għawek nsellem il-players kolla u l-coach li ġdid Mazzola. Xorta naħseb ma minnix bizzed biex nirħu dik il-qċata fil-klassifika. Opinjoni tijak, xem bżon li kompli jittjib ħanejtek jew xem bżon li jizdiet biex jirnexxi t-tim Malti? Nifhem law jiena l-bieraħ xil-rajta kien l-ewwel ħaf ma kienx daqshekk effettiv għax laqas bdejna konna viżjoni, konna fejna fina dok il-ħsibijiet, fimt li anke nagħtu passes fit-tul vertikali għall-players li kien hemm quddiem għax pala sistema ħarex biex niskurjaw għax li ta' dem kienu quddiem. Però ma biex funzjona. Fit-tina ħaf daħlu dawk iż-żewġ players ridu għaltum jibdew jagħmlu differenza fil-ġirijiet u bdew jiftħu anke d-diviża. Però fin-nofs bdew jilgħab aħjar mbagħad. Fimt? Efhem law, labla ma tim tampana ngħidu hekk jiġifieri ġismu. Ma krejniex daqshekk, ma konniex daqshekk effettivi. Fimt? U mbagħad fl-aħħar forsi momenti huwa dawk il-penetu da. Fimt? Però ma kienx bdejt nistenna l-għan niskurjaw xi tnejn jiena u jiena dak kien il-sibti għalli niġu tnejn ħalli meta jekk niġu għall-ewwel ikunu jdin hemm magħhom biex niġu biex jieħu l-ewwel film l-ewwel post. Dal-għodu kont qed ukoll niddiskutu ma' ħbib tiegħi u bdejna niddiskutu min kien l-aqwa plejer tal-logħba. Jien naħseb kien ma tistax teżatt min kien għax eżempju Gullajmir fin-nofs kien tajjeb. Teditew ma kien tajjeb, Setana daħal tajjeb. Jiena lija fid-difiża l-aqwa li kien hemm kien Kerċo. tajjeb. Kerċo kien tajjeb. Anka bda jitla. Bda javvanza u bda jieħu riskju. U fil-futbol ma tieħux riskju ma tasalx. Jiena naħseb jekk ikollhom nafx taqbel xmir, jekk ikoll insib ix-ċara fl-aġina x'seta jagħmel aħjar il-coach Mazzola, nemmen illi naħseb Satarjano kellu jidħol iktar qabel. Iżjed qabel, il-fatt Satarjano impressjonani. Ma bil-kirkarx kultant ma jkunx jiddaqsek da. Pero ma nixen il-team dejjem jagħmel dak l-ekstra ma nafx għandu dik iċ-ċerta hekk imħabba u da verità. Anka ġifieri ma bil-kirkar s'issa qed iħalli effett tajjeb, ġifieri għadu kemm Issi wara ġabeda. Isek kien teħiżjed potenzjal u żjed logħob. Konfidenza. Jiena lija meta kien żgħir kont naralu potenzjal tajjeb u kont ngħid ara tajjeb mar barra. Però naħseb jew Mark Mini u ma qabax. Għax inti mhux billi tmur.
inti li jina lek it-tfal tagħna li jridu mmorru ta' 15, 16, 17 ħajtelgħu hemm jafu x'inhu l-klabb u jaslu fejn għandhom jaslu. Mhux tmur sena hemm, tmur sena ma tasax. Il-futbol huwa long term ukoll, ma tistax. Tkun very exceptional u jdaħluk. Mhix faċli. U anka Ryan Kamenzulik il-prestazzjoni mill-laqwa wkoll. Iwi, jina bdejt nistenna b'dawk il-crosses, għandu crosses perfetti. Però naħseb ikolli mhux ħanejlek kien ma kienx tajjeb, però naħseb li stennejt aħjar naħseb minn Luke Montebello u Paul Mbong naħseb stennejt aħjar jien. Iwi, vera, Luke, meta titfgħu ħafna quddiem huwa mhux statiċi, ma jkollux tuħ biżdejjed biex jgħaddi xi jaqbad il-ballun jaf x'jagħmel bih. Fimt? Jekk jiġi naqa' minn wara jkun aħjar, fil-fatt meta jilgħab mal-ħamrun jekk jkun jiġi minn wara jkun ħafna aħjar. Mela, qabel ma nagħlqu il-programm tal-lejla, qabel xejn ma nafx Joseph u Kyle għandhom xi domanda addizzjonali għal Nardu. Le, rajt jiena onestament kien unur kbir għalija Leonard li kelli diskussjoni vera interessanti nittamaw li jkun iktar il-qudiem u nittamaw li għalkemm inti għadda ħafna żmien li waqaf tilab, però dejjem bqajt infakkar għal grinta u l-lejaltà u l-imħabba lejn il-futbol. Nittamaw li min piela bħat-tifel ta' Karlo plejers oħra li tilajn nittamaw li jimxu fuq il-passi tiegħek u dejjem jilagħbu dik iċ-ċerta grinta. Ringrazzjak Joseph li inti interessanti u taf fuq ukoll feta tenera tiegħek li inti ukoll fil-futbol Malti tu pjaċir tkun taf fuq ċertu plejers. Thank you. Grazzi lilek. Jiena iktar kalli l-erba l-aħna morru nolġu l-envelop. Messaġġ finali għas-segwaċi tagħna. Imma ma tfal kollha l-oħra li ġew għandek turjom imħabba u danu sigrit li t-tfal li jħobbu jmorru mal-Nardu għax Nardu għaw ħafna skejjel tal-futbol. Sfortunatament illum saret rep daw l-iskejjel tal-futbol jaraw il-flus ħafna minnhom. Hija saħta biss nista' ngħidilkom jien kemm ilu ibni jmur mal-Nardu mhux tal-li kiber imma tal-li żviluppa u dan grazzi kollu għalfej għax hemm bniedem b'qalb, bniedem li jħobb it-tfal li jilagħbu ishom in-nepotijiet tiegħu u bniedem dejjem willing to learn. U bħalma kienet tgħid Madre Teresa jekk titxaġa tkun ta' suċċess għamilha mill-qalb u dan kollu jidher fix-xhieda ta' Nardu max-xogħol jagħmel ma' dawn it-tfal. Grazzi għal-nom kollha tagħmel dan il-ġid magħhom. Jiena nirringrazzja lil Kal jimmi għandi coach intelligenti ħafna, bravu, jaħdem ħafna. Nirringrazzjaw lilu wkoll Kal Niki li qed naħdmu flimkien u mhux għax jien u ġifieri jisna ħaġa waħda nifhmu xulxin u naħdmu għal għan wieħed kif qed tajt inti. Thank you Kal. Mela. Li nixtieq ngħid jiena dejjem ħdib ħafna fiż-żgħar, dejjem kważi under 17, under 16 nista' naħdem iżjed anke ma' l-età iżgħar minnhom li ngħidilhom l-ewwel ma jiġu anke intestazzjon x'ġejtu tagħmlu. Ġejna biex nieħdu gost. Importanti li tmur biex tieħu gost. U mbagħad toqgħod attent biex titgħallem. U fejn tista' titkellem għal coach tkellem, għavoli għandek 9 years, 10 years, iddiskuti, ħalli inti tibda titgħallem iżjed, tikber iżjed u tifhem iżjed. Importanti li qatt ma tajt ma nix tinkompli u xi ħaġa żbalja ħażina, kun perseveranzi ngħidilha jiena, fimt dik il-kelma perseverance hija vera kelma eċċezzjonali dejjem ngħidilhom. Ibqgħu emnu, ibqgħu anke meta sal kbir, xi ħaġa tieħdu. Il-lum jaw għadajn nisma tfal jgħid li smaħani għaftar jgħid kera lawa. Kollu għadu 22. Pero muni la fajk besajta, ngħidlu battew pjaċir jgħidli ngħidlu għalli qasmela ħadd xi ħaġa. Dik hija importanti ħafna. Jemnu, jobdu anke l-parents, jaraw xi jgħidulhom u nirringrazzja anke l-parents li dejjem jieħdu sakrifiċċju biex iwasslu tfal training speċjalment. Mela, Leonard, grazzi lilek l-ewwel tal-dina l-intervista pjaċevoli li kellna lejla miegħek, grazzi wkoll il-Joseph, il-Karlu, l-Mark li inaqdu ma' din id-diskussjoni, u grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Michael's Butcher tal-Hamrun, Kakalan Beauty Wisdom u The Barberu. Infakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant nistgħu titlu ta' subscribe
u hekk ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu matul minn żmien għal ieħor. Din il-ġimgħa botta u risposta se jirritorna għal edizzjoni oħra nhar il-ħamis li ġej, fejn id-darba nhar il-ħamis li ġej mhux se jkollna mistednin, se nkunu jiena Joseph, Karl, Mark u Roberto u se niddiskutu ftit x'għandna nistennew minn issa meta jerġgħu jibdew il-kampjonati domestiċi sal-waqfa ta' Novembru fejn għandna diversi temi interessanti u fuq kollox diversi konfronti diretti x'niddiskutu. Imma dak se jkun nhar il-ħamis fit-9:15. Botta u risposta minn nhar il-ħamis se jibda jisir fit-9:15. U mbagħad nhar ta' tnejn ikollna il-programmazzjoni normali. Mill-bqija għalissa jiena m'għandi xejn xi nżid ħlief li ngħidilkom grazzi tal-li llejla ingħaqadtu magħna. L-appuntament tagħna huwa nhar il-ħamis fid-9:15 għall-programm ieħor Botta u risposta sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Vela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi u l-lejl tajjeb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.